L-episodju waħxi tal-ħamis f'Barċellona ma xekkilx lil Maltin li qegħdin hemm fuq btala. Tant li persuni li tkellmu ma' One News spjegaw kif minkejja xeni ta' ftit sigħat qabel ma ħasbux darbtejn biex jaqbdu ħwejġhom u jkomplu jiskopru il-meravilji li joffri l-post. Individwu li kien qrib is-sit fejn seħħ l-attakk huwa proprju Mario Kassar. Spjega kif l-ewwel ħaġa li ra kien numru sostanzjali ta' karozzi tal-pulizija jsuqu lejn is-sit tal-inċident. Stqar kif ħebritu qalbu li seħħet xi ħaġa kbira, tant li meta sema bl-attakk telaq mill-post malajr kemm jista' jkun. Illum Kassar qiegħed japprezza l-ħajja naqra iktar u jgħid li minkejja dak li ġara l-ammirazzjoni tiegħu lejn il-pajjiż ma naqsitx u kieku kellu opportunità li jerġa' jżur Spanja ma jitilfux. Dalgħodu naħseb qed napprezza iktar il-ħajja biex inkun onest, iktar milli kont. Allura l-ewwel ċans li għandna naqbżu l-barra u mbagħad naraw x'jiġri. Ġurnata qabel konna fl-istess kejn fl-istess post hemmhekk ġo dik il-pjazza. Ġifieri fem id-dubju dejjem ikun hemm ma tieħu l-ħajja kif tiġi trid u m'hemmx tagħmel f'dawn l-affarijiet. Bl-istess ħsibijiet ta' Kassar kien Joseph Testa, tour leader li Barċellona jafa sew. Qal li m'għandu l-ebda problema biex jerġa' jiġi f'dan il-post kif ukoll itella tur ieħor miegħu. Lura l-mument tal-attakk fisser kif fl-atmosfera ta' paniku l-ewwel prijorità li kellu Testa kienet biex jiġbor lin-nies kollha flimkien, anke għax kien jaf li ftit mill-klijenti tiegħu kienu marru jduru fl-inħawi tal-Aramblas. Kun responsabilità ċertu ammontani